Inħares il-qoddim li naħdmu flimkien fuq diversi setturi fejn Malta u Spanja għandhom ħafna komuni u bistorja ta' ħbiberija bejnietom. Kienet din id-dikjarazzjoni tal-Ambaxxatriċi Spanjola Consuelo Femenia li t-tlieta ltaqet mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija u l-Ambaxxatriċi Femenia notaw kif Malta u Spanja għandhom mijiet ta' snin ta' storja, punti li jaqduna biskambji kulturali u politiċi matul dawn is-snin kollha. Minkejja li matul dawn is-snin il-ħidma bejn iż-żewġ partijiet ħallit diversi benefiċċji għal popli rispettivi fost oħrajn biskambji ta' studenti, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija innota li għad fadal xi jsir. Fost dawn talab għal ħidma aktar intensiva biex titjib il-konnettività bejn iż-żewġ pajjiżi anke fid-dawl li nnota li Malta għadha mhix konnessa bl-ajru ma' partijiet ta' Spanja. Hawn l-Ambaxxatriċi nnotat li ż-żewġ partijiet għandhom ħsibijiet komuni u għedet li tħares il-qudiem li jkomplu jittejbu r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi dwar dak li jaqadna b'ħidma kemm fuq livell Ewropew kif ukoll fuq livell internazzjonali. Għal din il-laqgħa kien hemm preżenti wkoll il-keliem tal-Oppożizzjoni dwar l-affarijiet barranin Carl Mifsud Bonici u David Stellini bħala kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-affarijiet Ewropej.